Il-kap nazzjonalista Bernard Grech sejjaħ bħala ħrafa l-iskandlu tal-konkos difettuż fl-isptar Mater Dei. U ddikjara dan meta kienet jindirizza attività politika f'San Pawl il-Baħar. Sorsi li tkellmu ma' News saħħu li din kienet intenzjonata bħala botta lil Adrian Delija għax ċerġa tqanqal il-fatt li l-predeċessur ta' Grech kien qed jirrappreżenta lil Skanska meta dak iż-żmien ġiet innegozjata mal-Gvern Nazzjonalista klawżola fil-kuntratt li teżonora lill-istess kumpanija Svediża minn kull ħtija ta' difetti simili. Issa, il-kap nazzjonalista sabiex xaqqa f'moxta biex mill-ġdid jagħti d-daqqa taħt iċ-ċintoni lill-fazzjoni Delija li llum qed tagħmillu rebus fid-Dar Ċentrali u anqal il-memorja tal-Konkos minn 10 snin ilu bil-rabata mal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Kien hawn li sejjaħ dan l-iskandlu bħala xi ħaġa li vvinta il-Partit Laburista meta ngħata l-fiduċja biex imexxi l-pajjiż. Kien hemm bżonn li jivvintaw raġuni, li jivvintaw skuża. Malli telgħu fl-2013 wara ftit żmien bdew isemmu illi hemm il-konkos ħażin Mater Dei. Dan minkejja li kif kulħadd jaf fl-2014 meta Gvern Laburista xaq jkabbar l-emerġenza biex tilqa' għal iżjed pazjenti instab minn kumpanija speċjalizzata għarub li rinomata mad-dinja li l-konkos kien inferjuri għal dak li jintuża fil-bankini u allura il-bini ma kienx jiflaħ għal aktar solari. Dak iż-żmien kien stmat li l-ispiża biex is-sara titranġa kienet se titla' madwar 150 miljun euro. Waqt li Gvern Laburista kien fetaħ proċeduri barra minn xtutna biex ifittex li Skanska għal danni, fil-kawża kien ħareġ ċar li minħabba dik il-klawżola li l-Gvern Nazzjonalista firma ma' Skanska l-ispiża kellha tinġar direttament mill-Istat u allura mill-poplu Malti u Awċi. Affarijiet li jafhom kulħadd, iżda bis-soltu isteriżmu tiegħu, Grech f'San Pawl il-Baħar kellu l-ardir li jistaqsil dawk qudiemu kif allura ma ttieħdu l-ebda proċeduri ġudizzjarji kontra xi ħadd. Kif għaddew da snin kollha u ma tressaq ħadd il-qorti. U kompla li dan kien biss gideb u ħrejjef tal-Partit Laburista fil-Gvern. Ivvinta il-ħrafa tal-konkos ħażin lu jikdeb għal dawn il-11 il-sena. Edin taraw dan nies kemm jikdbu